Illum għandu 17-il sena u qed jaspira li jsir avukat. Dan wara li sentejn ilu Samuel beda ħireġ mill-problema tal-bullying. Esperjenza kera li damet għaddejja tul il-perjodu kollu tal-iskola sekondarja. Żviluppa difeġġa fija u ovvjament minn dak iż-żmien mill-Form 1 jisu beda jisu dak iċ-ċajt ta' bejn il-ħbieb. Sfortunatament dak iċ-ċajt baqa' għaddej u għamilt l-isbaħ 5 snin sal-Form 5 sakemm wasal tal-level tal-O levels dejjem jiġi bbuljat. It-tip ta' bullying li esperjenza Samuel kien wieħed verbali. Konsegwenza ta' dan, il-prestazzjoni akademika tiegħu marret lura. Anka f'skola bdiet immajni fil-li kont student ta' ċertu livell u mbagħad ukoll ninżel. Le, ovvjament kont torqod biħsibiet biss, laqqas moħħok fl-iskola, inti moħħok biss kif l-għada inti ħad iffaċċja l-bully. Jispjega kif tul dan il-perjodu għajnuna minn professjonisti fl-iskola li kien jattendi ftit li xejn sab. Naħseb jiena f'dawk il-5 snin veru l-lunġata naħseb li veru ma kien hemmx għajnuna estrema minn nies tal-iskola. Għaluli bċajta u t-tort beda jisu kollu għafuqi. Minkejja li għadda minn din l-esperjenza kera, Samuel jgħid li din għennitu jsir persuna aħjar. Għennitni ħafna l-ġurnata jintifel komplement mibdul, nimxaħl fuq it-teorija li minna l-isfel kulħadd l-istess ġifieri. Bħala kalċu studajt ħafna u anka ħdimt b'mod anonimu konfidenzjali manka nies li kienu bbuljati. B'referenza għal politika nazzjonali kontra l-bullying li nieda l-gvern fl-aħħar jiem, Samuel tkellem dwar l-importanza li f'każi ta' bullying il-vittma għandu jingħata l-għajnuna wkoll. Ovvjament mhux nittakiljaw biss il-bully, nittakiljaw anka il-vittma x'għandu ġewwa d-dar fl-imħajja jgħix, nafu li hawn min jgħix f'ħajja vulnerabbli ħafna f'Malta u nittakiljaw b'dak il-mod.